Lorenz Gonzi qal li se jivvota kontra biex jimxi skont il-kuxjenza tiegħu. Jiena ser inkun ma' dawk li jivvotaw kontra u sa nivvota le għal din liġi. Qal li qabel ma ddeċida għalaq widnejh għal dak kollu li kienet jintqal u li huwa gburi li jagħmel dan. Nistedidhom jagħmlu bħalma għamilt jien f'dawn il-ġranet. Bil-kalma, bis-serenità, billi nagħlaq widnejja għal pressjonijiet ġejjin minn kullu mkien. Gonzi qal li ma jaqbilx ma' min qiegħed jargumenta li għaliex hemm riżultat ta' referendum irid ibaxxi rasu għar-rieda tal-poplu. Huwa qal li l-mistoqsija lill maġġoranza tal-elettorat qabel magħha poġġietlu morsa. Żgur taqblu miegħi li għandna morsa. Kelma bl-Ingliż hija straight jacket, imma la darba rittu hekk li bbistuna straight jacket u li bbistu lil dan il-Parlament straight jacket. Il-Prim Ministru qal li l-abbozz ta' liġi ma jweġibx għal mistoqsija li vvota fuqha il-poplu.